qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-barra l-bejjija u jgħidilhom. Hemm miktub: id-dar tiegħi tkun dar it-talb, iżdintom għamiltuha qar tal-ħallelin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxu li jqerduh. Iżda ma kinux jafu x'jaqbdu jagħmlu, għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej.